Riżultati ferm pożittivi għal qasam turistiku kif kollox jindika li l-ewwel tliet xhur ta' din is-sena se jitniżlu bħala rekord fl-istorja ta' pajjiżna. Żvela dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef li ma' News saħaq kif is-sajf li ġej se jkun b'saħħtu daqs l-2019 jekk mhux aktar. Ix-xhur li għaddew l-ewwel tliet xhur tas-sena kienu pożittivi ħafna. Qegħdin nistennew li meta l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jippubblika n-numri ta' Marzu, nkunu qegħdin naraw li jkun l-ewwel l-aqwa tliet xhur fl-istorja tat-turiżmu lejn pajjiżna. L-indikazzjonijiet li għandna x-xhur li ġejjin għas-sajf minn Mejju l-hemm huma pożittivi ħafna u dan nafuh meta nitkellmu mal-airlines li jtiru lejn pajjiżna, mal-lukandi Maltin u anke mal-industrija ġenerali. Hemm bookings qawwin dieħlin kif ukoll hemm bookings qawwin anke fir-ristoranti li hemm gruppi internazzjonali li ġejjin lejn pajjiżna u din jibbukjaw bil-qoddim l-avvenimenti tagħhom f'pajjiżna f'Malta u Għawdex. Dan is-sentiment ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġiet imnedija l-kompetizzjoni sportiva The Grit. The Grit huwa avveniment annwali li beda fl-2016 u dakinhar attira 300 parteċipant. Illum il-ġurnata jsiru 5 attivitajiet kull sena li jattiraw 5,000 persuna, b'ħafna minnhom barranin li jżuru pajjiżna apposta. L-attività li jmiss hija dik The Grit Classic u li se ssir fl-20 ta' Mejju li ġej wara jkun hemm kompetizzjoni f'Lulju, f'Settembru u anke f'Ottubru. Carlo Micallef li ħabbar kif l-MTA se tikkollabora ma' The Grit għal 5 snin li ġejjin għamel aċċenna l-importanza li l-Gvern jibqa' jsaħħaħ in-niċċa turistika sportiva. Pajjiż bħal Malta sabiex jibqa' fuq quddiem nibqgħu niksbu riżultati pożittivi li qegħdin niksbu, idu nkunu innovattivi u inventivi sabiex niġġeneraw ideat, niġġeneraw avvenimenti bħal The Grit li jġibu turiżmu lejn pajjiżna li ġielhom jażlu lil pajjiżna qabel il-kompetizzjoni li għandna fil-Mediterran. Preżenti l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega kif in-niċċa turistika sportiva fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena diġà ġabet madwar 16,700 lejl fil-lukandi Maltin u Għawċin.